Jina Lino Ketkuti, scenic artist, u dawn huma d-design sekonda tiegħi. Jien naħdem f'din l-industrija għal 18-il sena bħala scenic artist jinkludi varja ħafna. Minn sign writing għal scenic work, pittura, xogħol ta' żeba, irħamar. Bħala proċess jiena nidħol dejjem wara l-construction, wara ġeneralment li jitlesta s-set. Għax ix-xogħol tiegħi huwa il-finishing tas-set. L-iktar proġett li kien ta' sfida bla dubju ta' xejn agora. Kien hemm bżonn li nagħmlu ħafna skrolli, eluf ta' skrolli biex nimlew il-famuża librerija tonda ta' Lixandra. Dak kien 400 sena wara Kristu l-istorja u il-numru ta' props li kien hemm bżonn isiru inkredibbli. Għamilna 9 xhur sħaħ fuq u għaddejjin. L-isbaħ memorja bla dubju ta' xejn by the sea ta' Angelina Jolie u Brad Pitt. Ma kienx xi film ta' suċċess, però kien hemm ċertu atmosfera illi għamlitni għall-qalbi ħafna fuq dal-film. Anke l-atturi, per eżempju, Angelina Jolie specialment, kienet titħallat magħna. Kien il-vera ħad kos namlu, kien hemm atmosfera tal-ġenn. U għamilna xhur sħaħ għawdex fuq dak il-film.